Quddiem attakk terroristiku, speċjalment wieħed kbir bħal dak li seħħ f'Pariġi, faċilment li wieħed ibati minn effetti psikoloġiċi. Il-psikjatra Mark Xuereb sostna ma' One News li din mhijiex kwistjoni ta' jekk persuna tkunx b'saħħitha jew le, għax il-kefrija ta' attakk bħal dan ma tafx limiti. Dan kulħadd strong u kulħadd weak. Jiġri dan rridu nkollu saqajna mal-art, f'mumenti vulnerabbli kulħadd jista' jkun suscettibbli. Però nkunu rġiel u nisa, it takes a lot of courage, se tkun koraġġuż imment biex tgħid isma' jiena għandi bżonn lajnuna. Il-psikjatra Xuereb stqarr li l-effett psikoloġiku ta' dan l-inċident ma jaffettwax biss lil dawk il-persuni li kienu b'xi mod jew ieħor vittmi, iżda wkoll lil dawk il-mijiet li taw l-ewwel għajnuna. Dak l-infermier dak it-tabib li training ta' tagħna tobba huwa li meta wieħed imur hemmhekk jibda jimmaġina fis-sens jimmaġina dak li jista' jkun hemm u jagħmel lista ta' prioritajiet. Il-kelma triage, il-tendenza li nis li jmorru hemm bħala responders, illi mal-ewwel jidħlu jippruvaw jisalvaw il kulħadd, mentri fil-fatt ir-riċerkaturi, li ovvjament dina hija ħaġa ta' terrur, jiġri immaġina inti tidħol hemmhekk ma tafx hekk hemmx bomba oħra, ma tafx hekk hemm xi terroristi jisparalek, jiġri mal inti ħadd tmur ħatejn. U ma ninsowx inti kollek il-familja tiegħek, għax ovvjament tipproteġi lilek innifsek, tittejn per karità, imma għaliex fatturi psikoloġiċi jkunu għaddejjin f'dawn in-nies. Il-psikjatra Xuereb stqarr ukoll li dawn it-tip ta' attakki terroristiċi jistgħu jħallu wkoll impatt fuq dawk li kienu kilometri l bogħod iżda segwew l-istorja b'dettall. Huwa li l-moħħ irid jipproċessa l-affarijiet. Ma nistgħux naġlu din it-tendenza illi jkun hemm knee-jerk reaction. Per wieħed jieħu a step backward li jara l-affarijiet li jagħmel list of priorities li wieħed jgħid minut ħa nassorbi dawn l-affarijiet sekonda għax bħalissa ħafna emozzjoni. Tajjeb li wieħed nikkonkludu nagħmel judgment, nagħmel deċiżjoni hekk, tajjeb li wieħed għal dak li qed narhom nisma' pop imur fuq il-Facebook u nikteb xi ħaġa mal-ewwel. Xuereb fisser kif każi bħal dawn ix-xokk mentali jista' jkun ta' tliet tipi. Ix-xokk mentali jista' jkun ta' madwar 24 siegħa, ġimgħtejn jew inkella permanenti u li tibqa' tgħix bih. Xuereb ikkonkluda jgħid li huwa importanti li jekk persuna jħoss li għandu bżonn ta' xi kura psikoloġika għandha tersaq il-qudiem minnu fih.